Il-poplu ġie misruq, l-avukat tal-istat ma messux qiegħed hawn jiddefendi l-ħalelin, jiġifieri l-eks Prim Ministru Joseph Muscat u l-Avukat Ġenerali. Dan huwa dak li qal l-Avukat Edward De Bono fil-qorti meta komplet il-kawża li fetaħ id-deputat Adrian Delija dwar l-iskandlu ta' 3 sptarijiet pubbliċi li nataw il-Vitals Global Healthcare u wara lil Stewart. Adrian Delija kien talab il-qrati biex il-ftehim bejn il-Gvern ta' Malta u l-VGH minn dakinhar sostitwit mill-kumpanija Amerikana Stewart jiġi ddikjarat null u bla effett. Fl-argumenti tiegħu l-avukat Edward De Bono qal loti ta' 3 sptarijiet il-Vitals saret bla due diligence deċiża minn Chris Cardona u Ram Tumuluri u sostna li art pubblika tingħata biss il-privat għal raġuni preskritta mill-liġi u ftehim iżda li llum ma ġiex onorat. Is-sentenza dwar is-serq ta' 3 sptarijiet pubbliċi issa se tingħata għall-aħħar ta' Jannar li ġej.